Bħalissa 9:15 filgħaxija din hawnhekk ġewwa il-Valletta Waterfront. Warajna għadu kemm daħal ftit tal-minuti ilu l-katamaran MV Maria Dolores li fuqu abborti hemm madwar 33 Malti u Maltija, fosthom ukoll l-Ambaxxatur Malti għal-Libja u kif ukoll l-Ambaxxatur Portugiż għal-Libja. Li dak kollox minn One News jien Alex Saliba nsellmilkom. Iż-żewġ katamarani tal-Virtu Ferries ġabu lejn pajjiżna 300 passiġġier li 33 minnhom kienu Maltin. Fost il-passiġġiera kien hemm ukoll l-Ambaxxatur Malti għal-Libja George Kassar u kif ukoll l-Ambaxxatur Portugiż għal-Libja. Tim mediku kien preżenti fuq il-post sabiex jassisti lil passiġġiera li ħafna minnhom kellhom bżonn l-assistenza sabiex ikunu jistgħu jinżlu minn fuq l-istess katamaran. Stajna wkoll nosservaw tim mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li kienu wkoll fuq il-post. Dawn iż-żewġ katamarani mistennija jagħmlu vjaġġ ieħor il-lejla ta' 6 sigħat lejn Tripli sabiex ikunu jistgħu jġibu aktar passiġġiera maqbudin ġewwa l-Libja lejn pajjiżna. Dawn iż-żewġ katamarani mistennija jagħmlu dan il-vjaġġ għal 3 darbiet u jekk it-temp jippermetti għadha jkun jista' jidħol it-tielet vjaġġ ġewwa pajjiżna. L-ewwel vjaġġ li għamlu dawn iż-żewġ katamarani kien ikkummissjonat mill-Amerikani fejn abbortijaw kien hemm mijiet ta' diplomatiċi Amerikani flimkien ma' ħaddiema minn impjanti taż-żejt kemm Maltin u kif ukoll barranin oħra.